Il-ħolma ta' Twani Vella u grupp ta' volontieri li għall-aħħar snin enuħ issa saret realtà. Dan hekk kif il-ħamis f'dawret Ħalaxaq kien inawgurat monument fġieħ l-annimali, l-ewwel monument tax-xorta tiegħu f'pajjiżna, inaugurazzjoni li saret f'ċermonja apposta. Il-monument sar f'post li qabel kien biss biċċa art abbandonata sakemm il-Gvern fl-2011 laqa it-talba ta' Vella biex jibda jieħu ħsieb din iż-żona huwa stess. Apparti l-annimali, il-monument jinkludi wkoll diversi karatteristiċi Maltin fosthom ħajta s-sajjieħ, dera bħalli kieku parti minn razzett kif ukoll paltar bajtar illi joffru del fuq l-annimali, dan kollu b'xogħol tal-iskultura fil-ġebel. Matul is-snin Twani u l-volontiera illi enuħ ħadu ħsieb jisbarazzaw il-pjazza, jibnuha u jisbawha biex illum din il-pjazza żgħira tinkludi wkoll xi ftit bankijiet. Tista' ma tagħmellux monument l-annimal, iħobbok tant l-annimal, ħalkoll l-ewwel monument bil-brejn ukoll fuq jistgħu jaqraw l-omja bil-kelb tagħhom, jieħdu d-dettalji jaqraw x'hemm m'hemmx. Tista' ma tagħmellux dan, ħabib ta' vera, ħabib onest. L-iskop hu illi dan il-monument għall-annimali servi ta' tifkira lil dawk kollha li jgħaddu mill-inħawi biex jitqajjem ukoll għarfien favur l-annimali.